O stinga trit li poston jo borċ pala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista jimtela la minn Sajmin Busuttil, għalkemm hemm Mario De Marco, Chris Said, Tonio Fenek u Beppe Fenek Adami li huma wkoll interessati. Gattuwa tal-idea li Lorenz Gonzi waħdu mhux biżejjed biex jopponi lill-mexej Laburista Joseph Muscat, u għalhekk se jkun hemm bżonn xi ħadd ieħor miegħu. In-nies qrib ta' dawk li huma interessati jieħdu post Tonio Borċ huma maqsumin fl-inji taħsib differenti. Hemm min irid li ż-żimel tiegħu jidħol għal din il-kariga biex b'hekk jkollu jdih fuq il-magna tal-Partit Nazzjonalista għal meta jiġi l-waqt, l-istess kif wara kollox kien għamel Lorenz Gonzi nifsu. Min-naħa l-oħra, hemm min qed jagħti l-parir illi xejn ma jkun jaqbel għall-kandidat illi jidħol għal din il-kariga issa tant qrib elezzjoni ġenerali u jitabba bl-iżbalji li jagħmel ħadd ieħor. Sa dan it-tant il-Journal The Times ikkummenta li jista' jkun hemm problemi bil-ħatra ta' Tonio Borċ fl-Ewropa minħabba l-veduti konservattivi tiegħu. Min-naħa tagħha l-Kummissjoni Ewropea għada għettejt li Lewis Galia jkun l-inqas kandidat illi jippreżenta problemi minħabba li diġa għadda l-iskrutinju tal-Parlament Ewropew.